Investigazzjoni tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika dwar pubblika devoluta lill-Kunsill Lokali ta' Ħad-Dingli għall-fini tal-Ċentru Interpretattiv iżda li qed tintuża bħala ristorant sabet diversi nuqqasijiet amministrattivi. Is-sit jinsab tal-veċċa fuq l-irdum ta' Ħad-Dingli u jaqa' bħala sit ta' natura 2000. Fuq livell ġenerali din l-investigazzjoni żvelat li hemm numru ta' nuqqasijiet amministrattivi. Dawn jinkludu nuqqas ta' policies minn dik li kienet id-diviżjoni tal-proprjetà tal-Gvern fejn jidħol il-proċess ta' devoluzzjoni tal-artijiet. Primarjament dawn iċ-ċirkustanzi waslu għal nuqqasijiet fil-proviżjonijiet regolatorji dwar l-użu tas-siti u tas-sullokazzjoni. L-investigazzjoni notat ukoll numru ta' nuqqasijiet amministrattivi speċifiċi għal dan il-każ. Dawn jinkludu nuqqas ta' informazzjoni dwar l-element kummerċjali ta' dan il-proġett fis-sejħa l-offerti mill-Kunsill Lokali ta' Ħad-Dingli, numru ta' awtorizzazzjonijiet li saru tard, ftehim ta' sullokazzjoni inadekwat kif ukoll tħassib dwar kemm kienu sfruttati opportunitajiet li jirriflettu aħjar il-valur għall-flus. Tal-aħħar jirreferi għas-sullokazzjoni annwali ta' 20 lira Maltin jew 46 euro u 60 ċenteżmu u r-renta assoċjata mad-devoluzzjoni ta' 100 lira Maltin jew 233 euro, fejn dawn iż-żewġ ammonti huma ferm inqas mill-prezzijiet tas-suq. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika jiddikjara li din l-investigazzjoni ma setax tifhem il-varjanzi bejn l-intenzjoni tad-Development Control Commission fih dan dik li kienet l-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar li rrestringit il-provvista tal-ikel u tax-xorb minn magni awtomatiċi u l-permess tal-iżvilupp li awtorizza ristorant bħala faċilità anċillari maċ-Ċentru Interpretattiv. Iċ-Chairperson tad-Development Control Commission saħqet li din is-sitwazzjoni seħħet biżvista. Dan l-uffiċċju jitribwixxi din is-sitwazzjoni għal prattiċi dgħajfa tax-xogħol kif ukoll nuqqas ta' ċarezza u nuqqas ta' komunikazzjoni interna.